Ir-rida Alla hija ċara, huwa jixtieq li kulħadd jiġi salvat. Dan jidher f'diversi passaġġi tal-Bibbja, bħalma nsibu fl-ewwel Timotju 2:4, fejn tajt, Alla jrid li l-bnedmin kollha jiġu salvati u jilħqu l-għarfien sħiħ tal-verità. Madankollu, x'inhu li jżomm din ir-rida divina milli ssir realtà f'ħajjed kulħadd? Għaliex anke bil-volontà t'Alla xi nies għadhom mixi lejn il-kundanna. It-tweġiba ħafna drabi tinsab fl-għażliet individwali. Alla tagħna l-ħelsien tal-għażla u permezz tad-deċiżjonijiet tagħna li niddefinixxu d-destin spiritwali tagħna. U possibbli li matul ħajjitna injorajna t-twissijiet t'Alla. Jista' jkun li aħna tant mazza fir-rutini u l-okkażjonijiet tad-distrazzjoni tagħna li nħallew fil-ġenb il-leħen tal-ħalliem. U x'ngħidu dwar is-soċjetà tagħna llum? F'dinja mimlija distrazzjonijiet, valuri mħawda u modijiet alternattivi, ħafna nies jitbiedu mingħajr ma jindunaw. L-Apostlu Pawlu kien ilu jwissi dwar il-periklu tal-konformità mad-dinja f'Rumani 12:2, ħallux id-dinja tiżżewweġ lilkom, imma jbdlu ruħkom bir-rinnovazzjoni tal-moħħ tagħkom. Sallum aħna kontinwament sfidati biex inżommu l-fidi f'nofs soċjetà li għal ħafna drabi tiċħat il-prinċipji nsara. Mela x'jifdal għalina? Irridu nirriflettu fuq ħajjitna. Aħna verament qed nimxu l-modija li Alla tfassal għalina. Jew b'mod sottili qegħdin nitbiedu mis-salvazzjoni mingħajr ma nindunaw. Jiswa ta' bilħaq li naħsbu jekk Alla tant jixtieq li jsalvana għaliex xi wħud minna għadna nirreżistu. X'hemm fil-qalb tagħna li għandu bżonn jiġi korreġut biex ninallinjaw ruħna mar-rida divina. Il-bażi tal-fidi nisranija hija ferm mibnija fuq il-persuna ta' Ġess Kristu u l-avvenimenti li ġraw waqt il-passaġġ tiegħu fuq din l-art, it-twelid verġinali, il-mewt sagrifikali, id-difna u b'mod speċjali l-qawmien ta' Kristu. Huma veritajiet essenzjali li jiddefinixxu s-salvazzjoni. Kif jgħid l-Apostlu Pawlu f'Rumani 10:9, jekk tistqar bil-fom tiegħek li Ġesu huwa mulej u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti tiġi salvat. Imma x'jiġri b'dawk li jiddubitaw dawn il-veritajiet? U possibbli li naslu għas-salvazzjoni mingħajr ma nemmu fis-sagrifiċċju ta' Kristu? It-tweġiba, skont l-Iskrittura, hija ċara, le. Il-fidi f'Ġess bħala liben t'Alla u Salvatur hija fundamentali. Ġess stess qal f'Ġwanni 14:6, jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jiġi għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Illum il-ġurnata ħafna għandhom diffikultà li jaċċettaw din il-verità. F'dinja dejjem aktar razzjonali u xettika, il-qawmien ta' Kristu jidher għal xi wħud bħala ħraf għal bogħod xi ħaġa diffiċli biex wieħed jemmen. Madankollu dan huwa l-punt ċentrali tal-fidi nisranija. Mingħajr il-qawmien, il-Kristjaneżmu jitlef it-tifsira tiegħu. Kif qal Pawlu fl-ewwel ittra lil Korintin 15:14, jekk Kristu ma qamx il-predikazzjoni tagħna jifira u l-fidi tagħkom ukoll jifira. Huwa importanti li nagħmlu din ir-riflessjoni, x'inhu li jwassalna niddubitaw xi ħaġa daqshekk essenzjali għas-salvazzjoni tagħna. Forsi d-dinja moderna bit-tfittxija tagħha bla waqfin għal provi u evidenzi għamlitna ninsew il-valur tal-fidi. X'nistgħu nagħmlu biex insaħħu l-fiduċja tagħna f'dawn il-veritajiet u ma naqgħux fit-tentazzjoni tad-dubju? Dan id-dubju, jekk ma jiġix miġġieled, jista' jwassalna nitbiedu mis-salvazzjoni li Alla joffri permezz ta' Kristu. Wara kollox, mingħajr fidi fis-sagrifiċċju redentur ta' Ġess, kif nistgħu nittamaw li niksbu l-ħajja eterna? F'dinja fejn in-nies qed ifittxu soluzzjonijiet malajr u toroq alternattivi għal kważi kollox, ħafna qed ifittxu wkoll toroq differenti għas-salvazzjoni, jemmnu li jistgħu jsibu l-ħajja eterna permezz ta' metodi oħra. Madankollu, l-Iskrittura hija ċara fil-kliem tagħha meta tgħid li hemm triq waħda biss, Ġess Kristu. Huwa stess qal f'Ġwanni 10:9, jiena u l-bieb, min jidħol minni jkun salvat. Illum, huwa komuni li nsibu nies ifittxu l-paċi spiritwali u salvazzjoni permezz ta' filosofiji umani, spiritwalitajiet alternattivi jew prattiċi reliġjużi li m'għandhomx lil Kristu fiċ-ċentru. Tista' tgħid li jekk persuna tgħix ħajja morali tajba u tagħmel emejjel tajbin, dan ikun biżżejjed għas-salvazzjoni. Madankollu, Ġess stess jagħmilha ċara li l-emejjel tajbin waħedhom ma jistgħux jiggarantixxu s-salvazzjoni. Efesin 2:8-9 isaħħaħ din l-idea, għax intom salvi bil-grazzja, bil-fidi, u dan mhux minnkom infuskom, iżda rigal minn Alla, mhux mill-emejjel, sabiex ħadd ma jiftaħar. F'dawn iż-żminijiet, spiss naraw nies jintilfu fit-tfittxija għal soluzzjonijiet alternattivi. Kotba ta' awtogħajnuna, prattiċi spiritwali moderni u anke twemmin popolari jistgħu jwiedu risposti, imma dawn verament jistgħu joffru dak li Kristu biss jista' jagħti.
Il-mistoqsija li trid issir hawnhekk hi għaliex infittxu f'postijiet oħra dak li diġà ġie rivelat b'mod ċar u offrut b'xejn minn ġess. Dan il-punt jistedinna nħarsu b'sinċerità lejn it-twemmin u l-prattiċi tagħna. Jista' jkun li f'xi mod qed nafdaw iżjed f'metodi umani u filosofiji li jgħaddu malajr milli fil-qawwa ta' Kristu li jsalva. Huwa faċli tintilef fil-prova biex issib toroq osra, imma l-verità hi li m'hemmx isem ieħor li bih nistgħu nkunu salvi, kif jgħid Atti 4:12, m'hemmx salvazzjoni f'ebda ħadd ieħor, għax taħt is-sema m'hemm l-ebda isem ieħor mogħti lil bnedmin li bih għandna nkunu salvi. Is-salvazzjoni mhix xi ħaġa li nistgħu niksbuha b'merti umani jew billi nemmnu f'idejat vojta. Tista' tiġi biss bil-fidi fi Kristu Ġess, u kull tentattiv ieħor biex niksbuha minn toroq differenti huwa, fil-fatt, illużjoni. Il-wiċċ boħra huwa kkundannat ħafna fl-Iskrittura, u Ġess kien partikolarment ċar meta ċanfar il-Fariżej li minkejja li kienu jidhru li jgħixu ħajja pjetuża, fil-verità qalbhom kienet il-bogħod minn Alla. F'Mattew 23:27 u kkumparahom ma' oqbra misbuha sew, wajalikom, għalliema tal-liġi u Fariżej, ipokriti. Intom bħal oqbra misbuha, sbieħ minn barra, imma minn ġewwa mimlija għadha mmejjet u kull ħaġa mniġsa. L-ipokrisija spiritwali, jiġifieri l-att li tagħmel ta' birruħek li int xi ħaġa li m'intix, hija perikoluża għax tqarraq kemm lil oħrajn kif ukoll lilek innifsek. Madankollu Alla jara l-qlub u xejn ma hu moħbi minn għajnejh. Huwa possibbli fil-kuntest tas-soċjetà moderna tagħna li ħafna minna qed jgħixu bl-istess mod. Kemm il-darba nieħdu sehem f'attivitajiet reliġjużi, nattendu l-knejjes u minn barra niderna devoti, imma minn ġewwa nżommu mġiba u ħsibijiet li ma jaqblux mat-twemmin veru. Din il-prattika mhix biss perikoluża, hija triq ċerta li tbedek mis-salvazzjoni. Ġesi wissina dwar dan f'Mattew 7:21, mhux kull min jgħidli, mulej, jidħol fis-saltna tas-smewwiet, imma dak biss li jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet. Ma jagħmilx biżżejjed li wieħed jipprofessa l-fidi b'kelmiet jew juri ħajja reliġjuża superfiċjali, irid ikun hemm awtentiċità. Alla jfittixhom lil dawk li jaduraw fl-ispirtu u fil-verità, kif qal Ġess lill-mara Samaritana f'Ġwanni 4:24. F'dawn iż-żminijiet, huwa faċli li taqa' fin-nassa li toħloq persuna reliġjuża, immaġni ta' qdusija li tagħmel pjaċir lil dak li jistennew għas-soċjetà jew il-Knisja, imma fil-verità taħbi qalb li mhix mibdula. U x'jiġri meta ngħixu b'dan il-mod? Nistgħu verament nitqarqu mal-mulej? L-ipokrisija tbeqedna mill-veru għaqda mal-ħallieq u tqedna fuq triq ta' autosuffiċjenza fejn nafdaw iżjed fid-dera minn fil-bidla li biss l-Ispirtu Santu jista' jagħmel. Għalhekk huwa essenzjali li nirriflettu fuq il-motivazzjonijiet tagħna. Qegħdin infittxu relazzjoni vera ma' Alla jew sempliċement inżommu dera ta' qdusija? It-tweġiba għal din il-mistoqsija tista' tiddeċidi d-destin etern tagħna għax Alla ma jridx ubidjenza superfiċjali imma qalb sinċira li verament tħobbu. It-terminu l-apostazija jirreferi għall-abbandun tal-fidi minn dawk li, f'xi punt, kienu laqwa. Din hija waħda mill-akbar twissijiet fil-Bibja għax titratta nies li esperjenzaw il-verità, madankollu għażlu li jitilqu minnha. Feb 6:4-6 hemm twissija ċara għal dawk li darba kienu mdawlin li daqu d-don ta' smewwiet, saru parteċipanti tal-Ispirtu Santu u daqu l-kelma tajba ta' Alla u l-qawwa tas-seklu li ġej, waqgħu. Huwa impossibbli li jerġgħu jiġu ġedda għall-indiema għax qed jislibu għalihom infushom mill-ġdid li liben Alla u jpoġġuha għall-mistħija pubblika. X'inhu li jista' jwassal lil xi ħadd biex jitlaq il-fidi wara li jkun arafa profondament? Fis-soċjetà moderna hemm diversi raġunijiet li jistgħu jikkontribwixxu għal dan, il-materjaliżmu, it-tfittxija għal pjaċir, id-diżappunti bl-istituzzjonijiet reliġjużi jew anke tbatija personali. Ħafna drabi dawk li jitilqu jistgħu jħossu li Alla ma laħaqx l-aspettattivi tagħhom jew li l-ħajja Kristjana saret ilha wisq. Iżda l-verità hi li meta jitbiedu minn Kristu, dawn in-nies qed jitbiedu mill-unika sors ta' ħajja vera u tama. Il-Bibja twissi dwar it-qarriq ta' dnub li jista' jwebbes il-qalb. Feb 3-13 l-awturi wissi araw ħuti li ħadd minnkom ma jkollu qalb ħażina u bla fidi li titbieqet mill-Alla ħaj. Al kontrarju, ħeġġu lil xulxin kuljum waqt li jgħidlu illum sabiex ħadd minnkom ma jkun imwebbes mit-qarriq ta' dnub. Ħafna drabi il-bogħod mill-fidi ma jiġrix b'mod f'daqqa, iżda b'mod gradwali bħal erożjoni bil-mod u fis-skiet. Il-persuna tibda tissottovaluta t-talb, il-qari tal-kelma, il-kumpanija ma' nsara oħra, u mbagħad meta tirrealizza tkun diġà l-bogħod mill-fidi li kienet tipprofessa qabel.
Illum dan il-fenomenu huwa komuni ħafna jiġu sedotti minn filosofiji moderni u sekulari li jwedu libertà, imma fil-fatt ibedhom minn Alla. Madankollu huwa importanti li nirriflettu qed nieħdu ħsieb il-fidi tagħna b'serjetà. Qegħdin inżommu għajnejna miftuħa biex ma nħallux ruħna niġu mġarfa minn kull riħ ta' dottrina kontrarja jew miċ-ċirkostanzi tal-ħajja. L-Apostlu Pawlu fl-ewwel Korintin 10:12 iwissina min jaħseb li qiegħed wieqaf jieħu ħsieb li ma jaqax. Għalhekk huwa kruċjali li nibqgħu sodi u nippersistu fil-fidi sal-aħħar billi nafu li l-apostasija hija riskju reali għal dawk li ma jżommux qalbhom b'ħeġġa. Fost id-dnubiet imsemmija fil-Bibja, il-blasfemja kontra l-Ispirtu Santu hija l-unika waħda deskritta bħala li ma tistax tinħafi. Dan iqajjem mistoqsija importanti, x'inhi fil-fatt il-blasfemja kontra l-Ispirtu Santu. F'Mattew 12:31-32 Ġess jgħid, għalhekk ngħidilkom kull dnub u blasfemja jinħafru lil bnedmin, imma l-blasfemja kontra l-Ispirtu ma tinħafilx. Kull min jgħid kelma kontra bin il-bniedem jinħafilu, imma min jitkellem kontra l-Ispirtu Santu ma jinħafirlux la f'din id-dinja u lanqas fid-dinja li ġejja. Il-gravità ta' dan id-dnub tinsab fil-fatt li l-Ispirtu Santu huwa l-aġent permezz tiegħu l-indiema u l-fidi jitqanqlu fil-qalb tal-bniedem. Meta persuna tirrifjuta b'mod intenzjonat u persistenti l-ħidma tal-Ispirtu, poġġi lilha nfisha f'pożizzjoni ta' ribelljoni tant profonda li ma jibqax spazju għall-indiema. Din hija rifjut konxju tal-verità anki wara li tkun esperjenzata. Imma x'inhu li jwassal lil xi ħadd biex jasal għal dan il-punt? Fis-soċjetà tal-lum, fejn ħafna għandhom aċċess għal messaġġ tal-Evanġelju, hemm nies li anki wara li jarfu l-verità jażlu minħabba twebbis tal-qalb li jirrifjutaw il-ħidma tal-Ispirtu f'ħajjithom. Dawn jistgħu jaraw is-sinjali ta' Alla, jesperjenzaw mumenti ta' grazzja, u xorta waħda, minħabba ribelljoni, jażlu li ma jilqgħux. Din l-attitudni tmur lil in mid-dubju jew in-nuqqas ta' ftehim hija konxju u intenzjonat ta' oppożizzjoni għal dak li qed jagħmel l-Ispirtu Santu. Ir-riskju li niffaċċjaw fi żminijietna huwa li nissottovalutaw il-qawwa tal-Ispirtu f'ħajjitna. Meta niċċdu jew niżvijaw il-ħidma tiegħu, kemm minħabba n-nuqqas ta' fidi kif ukoll minħabba nuqqas intenzjonat ta' ubbidjenza, inkunu qed nersqu b'mod perikolus lejn dak il-limitu li Ġess wissa dwaru. Il-mistoqsija li rridu nistaqsu lilna nfusna hija, qegħdin niftħu qalbna għal ħidma tal-Ispirtu Santu f'ħajjitna jew b'xi mod qegħdin inwebbsu qalbna. Li wieħed jiblafema kontra l-Ispirtu Santu mhuwiex biss żball temporanju, hija attitudni li tagħlaq il-bieb għall maħfra għax l-Ispirtu stess hu dak li jikkonvinċina mid-dnub u jmexxina lejn l-indiema. Mingħajru, it-triq għar-rikonċiljazzjoni ma' Alla tiġi mblukkata. Għalhekk, irridu nkunu attenti biex ma nirrifjutawx il-vuċi tal-Ispirtu li jmexxina lejn is-salvazzjoni u lejn ħajja sħiħa fi Kristu. Wara kollox, l-akbar periklu jinsab fli ninjoraw din il-vuċi b'mod persistenti sakemm qalbna ssir jibsa b'mod irriversibbli. Dan l-aħħar punt huwa l-aktar inkwetanti għax jitratta d-destin finali ta' dawk li jitilqu din id-dinja mingħajr ma jkunu għamlu deċiżjoni għal Kristu. Il-Bibja hija ċara meta tgħid li l-opportunità għas-salvazzjoni tingħata waqt li nkunu ħajjin u li la darba jkun inqabes il-limitu tal-mewt, din iċ-ċans ma tibqax teżisti. Feb'9:27 huwa miktub kif bniedem huwa destin li jmut darba biss u wara dan jiġi l-ġudizzju. Din il-verità hija diffiċli imma meħtieġa biex nifhmu s-serjetà tal-għażla tagħna waqt li nkunu ħajjin. F'dawn iż-żminijiet, ħafna jgħixu bħal donnu l-mewt hija avveniment imbigħat jew anke irrilevanti. Il-kultura kontemporanja tagħti valur lil mument preżenti, lil pjaċir immedjat u lil kisbiet materjali ta' spiss tinjora d-destin etern tar-ruħ. Iżda dak li tallimna l-Bibja u li l-ħajja mhix it-tmiem, hemm ġudizzju u eternità li jistennew lil kull wieħed minna. Id-deċiżjoni li taċċetta jew tirrifjuta lil Ġess Kristu waqt li nkunu ħajjin tiddetermina fejn se nqattaw dik l-eternità. Dak li jagħmel dan il-punt partikolarment ta' biża' huwa li għal ħafna il-mewt tista' tasal b'mod mhux mistenni. L-urġenza li naċċettaw is-salvazzjoni offruta minn Ġess qatt m'għandha tiġi sottovalutata. F'Luqa 12:20 Ġess jirrakkonta l-parabola tal-għani injorant li kien jakkumula l-ġid u jgħix għall-preżent imma lil min kien intqal din il-lejl tolbu bħajtek u dak li ħejjejt għal min se jkun. Din il-passaġġ tfakkarna fil-fraġilità tal-ħajja u fl-importanza li nkunu lesti. Ħafna nies sfortunatament jemnu li dejjem ikollhom il-ħin biex jirranġaw ħajjithom spiritwali jew li b'xi mod ikollhom ċans ieħor wara l-mewt. Imma l-kelma ta' Alla turina li din l-aspettattiva hija falsa.
Il-mument biex tażel is-salvazzjoni huwa issa. Wara l-mewt ma jkunx hemm aktar opportunità għall-indiema. F'Ġwanni 3:36 aħna mwissija min jemmen fl-iben għandu l-ħajja ta' dejjem, imma min jiġħad li l-iben ma jarax il-ħajja, iżda l-kollha ta' Alla tibqa' fuq. Għalhekk dan il-punt jikkonfrontana ma' verità li ma tistax tiġi injorata jekk għadna ma aċċettajniex lil Kristu, inkunu qed nieħdu riskju li nitilfu s-salvazzjoni għal dejjem. Il-mistoqsija li tibqa' hi aħna lesti għal dak li se jiġi wara din il-ħajja. Aħna ċerti li meta tasal is-sija tagħna inkunu għamilna l-għażla tajba. L-irxoxt huwa wieħed mill-avvenimenti l-aktar mistennija mill-insara, deskritt fil-Bibbja bħala l-mument meta Ġess jerġa' lura biex jiġbor lil dawk li huma verament tiegħu. F'waħda Tessalonkin l-4:16-17 Pawlu jikteb, għax meta tingħata l-kmand, bil-leħen tal-arkanġlu u tromba tal tinstema, il-mulej stess jinżel mis-smewwiet u l-mejtin fi Kristu l-ewwel iqumu. Wara dan, dawk li jkunu ħajjin jiġu maħtufa magħhom fi sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-arja. Dan huwa avveniment li jġib tama għal dawk li huma sodi fil-fidi, imma jġor ukoll twissija solenni, dawk biss li huma fidili fi Kristu jiġu meħuda. Imma xi fisser li tkun fidil fi Kristu? F'dawn iż-żminijiet fejn id-distrazzjonijiet huma ħafna u l-pressjonijiet tad-dinja ħafna drabi jafġu l-fidi li tibqa' fidil titlob vigilanza kostanti. F'Mattew 24:42 Ġess iħeġġiġna, għalhekk oqgħodu attenti għax ma tafux f'liema jum jiġi l-mulej tagħkom. L-irxox tiseħħ b'mod mhux mistenni u dan għandu jimmotivana biex inkunu lesti ngħixu b'mod li jagħmel ġieħ lis-sejħa li rċevejna. F'dinja fejn il-fidi ħafna drabi titqis bħala xi ħaġa fakultattiva jew sekondarja, ħafna jissottovalutaw l-importanza ta' tħejjija spiritwali. Qegħdin ngħixu fi żminijiet fejn il-materjaliżmu u t-tfittxija għal pjaċir immedjat spiss jieħdu post id-devozzjoni lejn Alla. Madankollu il-Bibbja twissina li fihom l-irxoxt ħafna jitħallew warajhom. F'Mattew 24:40-41 Ġess qal, żewġ irġiel ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla waraj. Żewġ nisa jkunu qed jaħdmu fil-mitħna, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Dan l-avveniment mhux biss ikun fenomenu spettakolari, iżda wkoll punt ta' qasma. Dawk li jkunu fi Kristu jittieħdu biex ikunu miegħu, filwaqt li dawk li mhumiex jitħallew biex jiffaċċjaw il-perjodu tat-tribulazzjoni. Din ir-realtà għandha tagħmilna nirriflettu, aħna qegħdin ngħixu fidi ġenwina li tħejjina għal dan il-mument jew qegħdin inħallu l-inkwiet ta' din id-dinja jnaqqas il-mixja tagħna ma' Alla. L-irxoxt huwa weda reali u futura, iżda hija riservata għal dawk li jibqgħu fidili sal-aħħar. Għalhekk, il-mistoqsija li għandha tidwi fil-qlub tagħna hija, aħna lesti? Jekk Ġess kellu jerġa' lura llum, inkunu fost dawk li jittieħdu biex jiltaqgħu miegħu fi sħab jew jitħallew warajhom. It-tweġiba għal din il-mistoqsija tiddetermina d-destin etern tagħna. Fid-dawl ta' tant sinjali ta' twissija li m'għandhomx jiġu injorati, il-verità hi li Alla kontinwament jistieden lilna biex nersqu lejh u nsibu s-salvazzjoni fi Kristu Ġess. Għandna għalhekk nesaminaw il-qlub tagħna b'umiltà u onesta, infittxu li nidentifikaw kwalunkwe żona fejn għadna mhux kompletament mogħtija għall-grazzja ta' Alla. Għax hu jixtieq li l-koll inkunu magħduda fost dawk fidili li jiġu maħtufa biex igawdu l-preżenza tiegħu għal dejjem. Ħadin il-messaġġ tqanqalna biex nikkultivaw fidi li ma titħarrikx fi Kristu, biex nirrifjutaw kull forma ta' ipokrisija jew ċaħda tal-ħidma tal-Ispirtu Santu u biex nippersistu sal-aħħar f'din il-mixja ta' salvazzjoni. Ħajatina Alla l-grazzja li nkunu fost dawk li jisimgħu l-vuċi tiegħu fis-sejħa fil-jum il-kbir li ġej. Alla jbierek lilna l-koll. Sal-laqgħa li jmiss tagħna.